In-numru ta' persuni, NGOs, professjonisti li jaħdmu fis-settur tas-saħħa kif ukoll akademiċi fl-Università ta' Malta ilhom is-snin jitolbu għal strateġija nazzjonali kontra s-suwiċidju. Il-Ministeru tas-Saħħa mmexxi minn Chris Fern kif ukoll mill-Ministru Joe Etienne Abela ilhom żmien twil iwedu din l-istrateġija. Madankollu din għadha fuq l-iskaffa anke jekk il-Ministru Joe Etienne jibqa' jirrifjuta illi jammetti dan il-fatt. Strateġija nazzjonali kontra s-suwiċidju fiex waslet? Iva, dik diġà għandna kabinet mimo li hija strateġija li ħatiswa bewet wieħor 2 miljun euro. Il-kabinet mimo biex niddiskutu għaw noħorġu għal public consultation u għal-est. Thank you. Meta ħatkun l-esta? Għafilu ħafna fuq l-iskaffa? Millix fuq l-iskaffa, nista' ngħidlek li ħan tiġi diskussa kabinet dal-ġranet li ġejjin. Il-Ministru Abela kien ta' din id-dikjerazzjoni lil Net News fl-4 ta' Ottubru li għadda u sissa aktar minn xarejn wara din il-liġi għadha ma teleċ fil-Parlament. B'sorsi li tkellmu ma' Net News jikkonfermaw ukoll li lanqas hija skedata għal wara l-vaganzi tal-miliet. Mill-ewwel ta' Jannar 2024 sa' Ġunju 2024 in-numru ta' persuni li attempted suicide ġi reġistrat bħala discharge diagnosis fl-isptar kien ta' 71 u bejn l-2019 u l-2023 kien hemm 533 rapport ta' attentat ta' suwiċidju. Tema delikata ammens li mhux qed tingħata l-prijorità mis-soqqa.